Fis-16 ta' Lulju, il-festa tal-Madonna tal-Karmnu fil-Belt Valletta se tkun qed tiġi ċċelebrata b'mod speċjali. E kif mhux biss qed tirritorna wara l-pandemija tal-COVID-19, imma se tkun qed taqlaq l-400 anniversarju minn meta saret l-ewwel purċissjoni tal-festa. Din il-festa bdiet tiġi ċċelebrata minn l-1570 meta l-Patrijiet Karmelitani daħlu l-Belt Valletta. Interessanti kif tul dawn l-400 sena ta' storja, il-purċissjoni ma saritx biss darbtejn, dik tal-1940 minħabba li faqgħet it-Tieni Gwerra Dinjija u fl-2021 minħabba l-pandemija. One News żar din il-Knisja mill-Isbaħ fejn qed isiru l-preparamenti għall-festa u tkellimna mal-Patri Alex Cherry fejn tkellimna miegħu dwar l-istorja ta' din il-festa. Propju 400 sena ilu twaqqfet l-Arċikonfraternita tal-Madonna tal-Karmnu u minn dak iż-żmien imbagħad dittieħu wkoll il-festa forma ta' purċissjoni fuq barra għal dawn l-aħħar 400 sena ġifieri il-Madonna tal-Karmnu żejnet it-toroq tal-Belt Kapitali tagħna. Il-purċissjoni li ssir kull sena hija mfittxija minn ħafna umijiet jimxu wara ġbija żiża tal-Madonna tal-Karmnu li toħroġ mis-Santwarju Bażilika tagħha fil-qalba tal-Belt Valletta. Il-Patri Alex Cherry tenna l-ferħ tiegħu għal dawn l-400 sena li għaddew u qed jispera li d-devozzjoni l-mijiet ta' nies għandhom lejn il-Madonna tal-Karmnu ma tispiċċa qatt għaliex hija xi ħaġa tassew prezzjuża. Hija okkażjoni sabiħa u xekk li għal dawn l-400 sena missierijietna u ommijietna dejjew taw qima u imħabba lejn il-Verġni Marija. Il-poplu t-Malti u għawċi u xekk minn għandu għall-qalbu il-Madonna tal-Karmnu, jiġifieri il-Madonna tal-Karmnu qiegħda fil-qalb tal-poplu tagħna. U propju f'dawna l-400 sena dana urejnieh u xekk biċ-ċar. Jalla issa wkoll l-400 sena li għaddew inħarsu l-qudiem. Jalla aħna wkoll hux veru nkomplu nxettlu fulidna u fulid ulidna din id-devozzjoni din l-imħabba li għandna lejlhom tagħna tas-sema.